Nirien li qabdu fis-sular ta' fuq ta' dara spiċċaw ħarġu lill-familta minn dara filwaqt li ħadula l-ħajja ta' 5 tiklieb li tant kienet toss. Din hija l-istorja ta' Xarmejna Ġus li spjegatilna kif kien bla waqt spiċċat bla saqaf fuq rasa. One News żar din id-dar fil-Ħamrun fejn qalb il-fdalijiet ta' dik li qabel kienet il-kamra tat-tifel spjegatilna kif kienu li jarrafa bin-nirien li tħeġġu fis-sular ta' fuq ta' darhom. Għatlu muħrajja tal-lajnuna, għatlu għajdrom li għatinselva l-klib. Kif tlajt tinselva l-klib da beda ġiħe. Ftaħ, ovvjament, kien għaw bipaw. Ftaħtu u n-nar f-fona ċiektar. Beda risaq lejja, provajt naqbat il-klib. Ma bdejċ narom emmek kelli suffanna marru għarajk. Semna, faxun bat ma nafx minn fej bistu da sekk. Hija spjegat kif in-nirien ħadula kollox u kkawżawla weġad kbar li għal-jom diffiċli ssib wens. Filli kollok saqaf taħt fej tgħixu filli ma ssib xejn. Kbira wis u bat għandi t-tifel tilef kollox laqas skuża għal sitta taħt kif madallu. Ma nafx tista' tkun iktar minn hekk u titlef 5 klib li kienu jisab it-tfal tiegħu. Stqarret li f'dan iż-żmien is-sosten li qed jirċievu minn nies huwa fundamentali sabiex ħajjithom terġa' tiġi lura għan-normal kemm jista' jkun malajr. Dan fil-waqt li għalissa tħares il quddiem biex bil-mod il-familja tagħha terġa' tikseb in-normalità li kellha qabel. Nipprovaw naħdmu flimkienu biex nibdew l-affarijiet hawn ġewwax. Min jirqod li hemm, min jirqod li law. Isna qatt ma nkunu flimkienu. Allora nipprovaw nagħmlu minn kollox biex nirsistu nitolbu l-għajnuna u biex jgħinuna. Biex forsi darba nerġgħu nitornaw ġad-dar tagħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.